Iffirmat ftehim kollettiv għall-Istitut tal-Edukazzjoni f'Pembroke, l-ewwel ftehim kollettiv li qatt kien iffirmat għall-impjegati ta' dan l-istitut. L-iffirmar kien meqjus bħala storiku mill-kelliema inkluż mill-Union Maltija għall-Allema MUT. Dan l-istitut ilu miftuħ 10 snin u jservi bħala kulleġġ għal taħriġ kontinwu għall-allema. Kollox bħalissa jilqa' fih 360 student li qed jagħmlu baċellerat jew inkella masters. 120 student se jiggradwaw f'Novembru li ġej filwaqt li diġà gradwaw 413 il-student. B'kollox mill-ftehim tal-ħamis se jgawdu 39 impjegat full-time u 8 impjegati part-time. Joan Grima, kap eżekuttiv tal-Istitut tal-Edukazzjoni, fakret kif dan ħoloq opportunitajiet għal min jixtieq jagħmel kors f'livell terzjarju f'baċellerat u master's degree biex bekk javvanzaw fil-qasam edukattiv u l-qudiem f'setturi oħrajn bħal benesseri ta' tfal. Jekk inti għalliem li tixtieq ittejjeb il-kwalifika tiegħek, hawnhekk għandna l-master's degree li inti tista' tagħżel biex ittejjeb il-kwalifika tiegħek. Jekk inti għalliem li diġà għandek il-kwalifiċi kollha, imma tixtieq ittejjeb il-kompetenzi tiegħek jew hemm area partikolari li tixtieq titjib fiha, inti tista' tagħmel issib mill-menu sħiħ ta' awards li għandna. Hija qalet li għal-futur l-istitut għandu diversi pjani biex jestendi l-korsijiet li joffri. Mejju li ġej, jiġifieri dal-waqt, se nkunu qed noħorġu l-prospetti l-ġdid. Għandna prospektus sabiħ, mimli korsijiet, streams ġodda f'suġġetti varji, għandna wkoll master degrees f'suġġetti varji u qegħdin naħsbu biex ikollna wkoll master degree li jimbenna mill-edukatur stess, jiġifieri jażel il-modules li ħajkun qed jibni fih. Minħat tiegħu Marco Bonnici, President tal-Union Maltija tal-Allema, qal li dan huwa l-ewwel ftehim li qed jaqbad lill-impjegati kollha fil-gradi kollha f'dan l-istitut u qal li dan il-ftehim jagħti stabilità u garanzija ta' impjieg għal kull min jaħdem f'din l-entità. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li dan il-ftehim seta' jintlaħaq wara negozjati twal brieda tajba mill-partit kollha involuti. Awgura li l-istess rieda twassal biex intemmu negozjati oħrajn mal-allema. Qal li ma jistax ikollok settur edukattiv li ma jimxix fuq viżjoni u pjanar u qal li propju dan l-istitut miftuħ fl-2015 huwa prova ta' viżjoni u pjanar fil-qasam. Kompla jgħid li dan il-ftehim jagħti stabilità lill-impjegati. F'kummenti mal-ġurnalisti wara li ffirmar il-Ministru Grima indika li n-negozjati fuq il-ftehim settorjali mal-allema jinsab fi stadju avvanzat u li bil-finali għandu jintlaħaq fil-ġimgħat li ġejjin.